Il-Gvern għandu pjan realistiku fil-qasam tal-impjiegi sabiex joħloq kundizzjonijiet li jippremjaw il-bżulija u l-ħiliet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Skont l-aħħar statistika tal-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ sa Ottubru tas-sena l-oħra kien hawn 1541 impjieg offrut fis-suq. Pjan li wassal għal aktar impjiegi full-time biċ-ċifri tal-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ juru li f'Awwissu tas-sena l-oħra in-numru ta' impjiegi full-time żdiedu bi kważi 4,000 meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena ta' qabel. Dan ifisser li kemm ilu li ġie elett gvern ġdid l-impjiegi full-time żdiedu b'medja ta' 19 kuljum. One News tkellem ma' Alfred Grixti, chairman tal-ITC, li stqar li f'pajjiżna hawn domanda kbira għal impjiegi high-end u qal li min jħaddem qed joffru l-aktar impjiegi fis-setturi tekniċi li jirrikjedu nies b'ħiliet għoljin. Minkejja dan Alfred Grixti qal li l-Maltin jixtiequ aktar xogħlijiet fi ħwienet u tabeħ b'1222 persuna li jixtiequ jaħdmu f'dan il-qasam. Alfred Grixti sostna li l-opportunitajiet ta' impjiegi jeżistu u li qegħdin jiżdiedu anke permezz tas-servizz li l-ITC joffri sabiex wieħed iħejji ruħu għad-dinja tax-xogħol. Dik id-domanda qiegħda hemmhekk u hija allura konferma li l-ekonomija tagħna qiegħda tipproduċi impjiegi u impjiegi ġodda, impjiegi f'kull livell. U dan naħseb kien ikkonfermat anke mir-rapport reċenti tal-Standards & Poor's tar-Rating Agency li konferma li s-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna hija stabbli. Dan kollu jġib fix-xejn il-kritika tal-Oppożizzjoni li qed tgħid li l-Gvern mhux qed joħloq xogħol meta l-istatistika uffiċjali tikkonferma mod ieħor. U dan minkejja l-fatt li kien Gvern nazzjonalista li fl-2012 impjega 1600 persuna fis-settur pubbliku. Intant fl-ewwel budget ippreżentat mill-Gvern tħabbru diversi skemi biex iħajru diversi strati soċjali isibu x-xogħol fosthom dik ta' childcare centers b'xejn. Għaldaqstant il-Gvern bil-politika tiegħu huwa impenjat li joħloq il-klima adattata għal ħolqien tax-xogħol sabiex jikbru l-opportunitajiet għal ħaddiema Maltin u Għawċin.